Charlene Ray, u Victoria Shiberas, i Sharba grazie al James Aquilina, il moda Flimkin ma Sharon, tkompli l-ewwel fasi ta' The Entertainer Singing Challenge. Unsomu ħafna kompetizzjonijiet fuq 5-0-6-1-4-9-7. Infakkarkom ukoll fil-paġna tagħna, itlu hemmhekk, għamlu like u share biċ-ċans li tirbu ħafna rigali, ħanajdilkom aktar tard. Kompli għaddejti qafx. Bħal ta' kull ġimgħa jkollna mistednin speċjali waqt il-programm tagħna u llum mhux binqas. Għandna żewġ mistednin ħbib tiegħi wkoll għal waqt entertainers. Illum għandna lil Miss Abigail u Mr. Carlos! Ma noqdu naqas ħebarati taf kif? Unżommu naqra d-distanza. Kif inta majt? Konna sew? Grazzi ħafna tal-għajtu l-istedina. Ekk għanna sata jonos flimkien, insomma, nkun għedin nilabu. Aħna nafu li intom taħt muħafna flimkien. Imma ma nafux kem intom kompetittivi. Ħafna. Vera. Specialment kontra Carlos. Specialment kontra Abigail. Għanna xierba lobitek Halloween ħfif tam. Imma insomma, umma naqqa ċellinġi kukol fi sessin. Vodja kumma. Dan iġi fuq program dejjem terbaħi. Illum irrid impattija, irrid impattija. Ma nafx il-programm isom in-nisa tieħdu over fuq għadi, ma nafx, ma nafx nejn. Mhux dal-programm biss, id-dinja. Ma imma ħanifqu hemm mhux inkella ħanieħdu over fuq. Isma, Abigail qal li xi ħaġa fuq Carlos hekk xi ħaġa waħda tajba u ħażina li tħoss. Carlos għadni kemm għatlu aħna nsuq law. He's one of the pillars of my life. Ma nadix minn ajru. Ma nadix. Għax ma, s-sotu n-għoddu dajem naqdu ma xurxin. Ma s-nija, komunzja. Għatmatlu li vera li huwa għet minn l-affari ċentrali fħajti. Għon u għajna. Ja xaħġa sabiħa li kunem xaħat li inti speċjalment li taħdem jow. Ah, ħafna nisma jismu jiex, ta' ġifir għax raġel mara minn jafka minn mejdut. Li għedina u għek biex najdu le, dak lejdut muxejn. Mem xejn minnu. Riberija kbira. I'm in happily in a relationship. Huwa tajjeb li anke waqt ix-xogħol li jkun hemm ċertu trust. Allura. Però aħna san neħħu trust u san neħħu kollox dak li hemm illum. Għax illum għandna naqra dik daqsxejn ta' kompetizzjoni jgħidu l-aħna mela nistidinkom biex immorru wara il-mejda Carlos Iva għandna l-ewwel loba tagħna li aħna sejjaħ nila it-torri tal-batteri. U min jirbaħ din il-loba grazzi għal Duro Sela u l-dil Power Bank li zgur se ġiż. Jiena rrida! Jiena rrida! Għandi bżon wahda! Għanna neġu il-moba, l-għora di zgurja ta' importanza għalli. Sorry, għandi bżon wahda dejem il-moba l-massibu. Ma sox tajt għandi bżon wahda għabil ma tirbaħ, tajjeb? Għara ġeja. Mela, għanna sanatu il-ħin għad-dispozizjoni tagħna minuta lill-mistednin speċjali tagħna llum lil Abigail u l-Carlos. Ovvjament hija logħba tidher li sempliċi, mhux daqshekk sempliċi. Intom titibnu torri, użaw liema teknika tridu intom, l-ogħla torri ovvjament jirbaħ din il-power bank. Tajjeb? Mela, tlieta, tnejn, wieħed challenge titlaq minn issa. Tlaqna. Irridu noqogħdu attenti għax il-batteriji mqarbin, eh? Għandkom il-ħin, kont li taġlux. Normalment meta naħslu fil-kuċċata, konna nerġgħu nibdew. Ħamsa u 20 sekonda. Kif se jgħamallija? Elwa Abigail, eh? Kultant taħti dik id-daqxej ta' ħarsa minn taħt il-għajn biex tara it-torri ta' Carlos fej wasal. Minja, seba, sitta, ħamsa, erba, tlieta, tnejn, wieħed u tieqa' fil-logħba hemmhekk. Carlos, hi għaf. Eżom. Eddilu, eddilu.
Ovvjament ħajkun qed isaqsihom il-mistoqsijiet aktar tard waqt il-programm tagħna 5-0-6-1-4-9-7 u intom tistgħu tirbħu dawn. Nilqawkom lura, program tagħna ikompli hawnhekk, nixtieq insellem il-daw kollha li għadhom kemm inaqdu magħna, ntukom is-sera tat-tajba, dan huwa l-aqwa spettaklu s-sibt fil-għaxija u issa bħalma taraw inaqadna ma' James u ta' kull ġimgħa il-mistednin tagħna jkollhom jagħmlu dik ix-xarba ħelwa ħelwa skont kif jagħmilha James tajjeb, mhux dejjem toħroġ sew ma insomma. U mbagħad ħanraw, tajjeb li ngħidilkom li dak li ħatamlu ħadduqu intom. U dekażina għalikom, jekk tajba għalikom ukoll tajjeb. Però hawnhekk għandkom il-lista ma dirmemx fi x'kilu James nafli ħajjinkom mhux James qalbu tajba. Illum għandna The Flame Tea. Infakkarkom li din ir-riċetta sassibuha fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, pruvawha, aħna dak u lan tagħha għalhekk nagħmluha u intom anke f'dawn iż-żminijiet ikolkom xi mistednin tistgħu tagħmluha grazzi għal James u anke toffruha il-mistednin tagħkom. Hija xarba verament ħelwa. X'għandna James? Mela, jiet nesperimenta wkoll. Ukoll naf li inti dejjem hekk sejjer. Aħna x-xarbiet kważi kollha jkunu mhux improvvizzati. Oriġinali. Oriġinali. Prova. Mhux ver. Bħal issa mhux nagħmel drinks imkien jiena. Ekk id-daru. Allura qed niżvugaw. Issa nimxu ma' żminijiet, żminijiet huma tal-militu hekk, allura tagħmel affarijiet li jmorru ma' żmien. Ekku. Tuża ħafna affarijiet tan-nisħun, dal-każ ħa nużaw herbal tea, ħa nuża l-whisky l-infjuż jgħidu bil-ċokolata. Jiġri sempliċi taqbad il-whisky u titfalu ftit ċokolata mbagħad. Għalhekk bgħin tajba, x'hekk bgħin ma tantxi daqshekk fuq il-whisky. Le, ma fuq ċokolata iwa. Or b'ċokolata. Nadduh. Ħa nużaw karamell sirip. Okej. Ħa nużaw agave, agave huwa ġieli żajni tipo ta' ħani, tipo ta' għasel. U mbagħad ħa nżejnu bil-galettini. Imma issa bih ta' din biċċa tax-xogħol li ħanqabdu il- Interessanti. Acorn. L-Inglis u bil-Malti ngħidu la Prinjola. Prinjola. Għandi l-istorja twila bil-Prinjola. Eja. Tiġi kont is-sottom. Ejja, eżatt, eżatt. L-iskop huwa li. Jiena ma rix nagħmel ekkum, ma? Ejja mela. Qabbad l-istudio. Dak huwa l- Ipruvaw li le sejnkom James. Okej, alright. Carlos, Carlos inqala jisu. Carlos jisu. Daħal fija Carlos. Ejja, għandna gost. Mela, Għasabek jim xtaħt ir-riħal it-tazza u ekku biex. T-smokjat. T-smokjat, eżat. Għan ġamlu għam, ġeska għan għamlu ek. Għamma għan smokjaw il. Ekku, u tkun ħadet l-aroma. Tal-prinjol. How nice. Bat għanna 3 centiliters. Il-tazza fija 2 centiliters. Ġan għamlu 1 and a half. U d-dri għamlu 3. Doza l-dartejn biex niftehem, mux jek ġejn. Eżat. Tajp li n-notaw il-kikra u platina li għanna l-lum. Mill-kollezzjoni ta' James. Ma għandna one. One man offs. Mbagħad. Għandna l-karamel ħan nitfgħu one. Ma jimx għalfin inkejlu. Just. Just, ok. Kif ukoll l-agave sirip. Skont kemm tħobbu ħelu tagħmel minnu. Ġejn. Eżatt, eżatt, ħajġa ħelu żgur. Imma taffi dak il-whisky, it-toma tal-whisky dik ix-sharpness. Mela għalija wele bigħej tajjeb. Xina wkoll. Kien ix-sharpness ma ndejqni. Il-whisky waddu jdejjaqni. Wak ħan waddbu l-herbal tea. Illum għaltru namlu koktejl biss ħafna silċu hekk ġiri. Aħja xi ħaġa, għadda żminijiet. Ġasun, eżatt, u xi ħaġa pjuttost differenti, naħseb din ftit għamilna li fil-mild wine forsi. Eżatt, eżatt. Mild wine ikollok ħafna affarijiet. Ekku, ekku. Fit għandna ħin. Ma din hija xarba xarba tajjeb. Eżatt, mbagħad. Tek ġejn. Decoration għandna. Sejn għandu iktar tard. Galettina. Proset. Mela nippreparaw
Malaj Malajros, ovvjament ħajkonna l-ħin għad-dispożizzjoni tal-mistednin tagħna. Llum infakkarkom din ir-riċetta sa tkun fuq il-paġna tagħna min jinteressah biex anke jippruva. Ġewwa daru ngħidilkom ħuddu ritratt u batun aħna għandu gost inkunu nafu x'intom tagħmlu. U ovvjament anke James jieħu gost għax dak li jkun qed jagħmel u jgħallimna ovvjament ikun qed jaqa' fuq dawk speċjalment fuq dawk in-nies li jinteressom. Mela jħan istieden il-Abigail u l-Carlos jieħdu produtturi wara bar flimkien. Flimkien. Mardunna dul affarijiet. Saħħa kejn nur xurxin fl-assessin. Għandkom żewġ minuti, fadil mhux ħażin. Fadil mhux ħażin. Għandkom ir-riċetta hawnhekk. Fej teħlu nsommem James wara ħajja. Zom sekonda, zom kif jagħmel. Għandna bil-gejm l-ewwel. Zom bid-danger zo ħadd ibda bil-gejm. Għax jiena rajta fiċċina għandna bil-gejm kemm il-darba. Mela warbu f'din. Gravi, gravi. Mela tlieta, tnejn, wieħed, tlaqna. Eh, ma ġej ħadd il-qagħda, eh? Proset hemm bil-gejm. Set ma? X'naqra mużika tfajtinna, Mr. Xavier, proset! Għasab dak wieħed u nof, sux xi? Dżaltet! Tamma naqruħ naħseb hemm bikin. Wet on off, Samir. Wet on off, Samir. Wet on off, sorry. Wet on off, sorry. Wet on off, sorry. Disaster. Ġiva, no, wet on off. Tipenik jaw, xemħi, għatħat joħoskom. Titin għasmi ta' 50 sekonda. Tagar me ta' 50 sekonda nissajjar, eh, kibiri. Ħafna. Jena konkurenzi bravi ħafna, non James, eh? Għalissa. Naħseb l-aħjar koppja biex najdu għek li kenta. Naħmu flimkien tinsir. Collaboration is a no attention. Jena tinsej ċaġa importanti. ċinsej, ċinsej. Għal-għum, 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 Bravissimi, ħaqqom applaus. Delikt, delikt. U jikom ma naqra l-immura. Imma neqa sissa kħolkom mistinnin id-daru, għek tajdu l-kom isma. Għanna bikom nickname ti. Eżatt. Għat impressjoni. Ma rrexta kisħa. Għal-persuna li ma taf sissajja. Li nafna għal flame ti. Fine, sir nice. Manka bel-disa t-impressjoni. Jajdu l-istra, bħegħek. Mela, jien issa san istedinkom biex id-duqwa. Naħseb ta' James ta' nof, sux kienet. Le, ta' Carlos. Ta' Carlos, ma' nafx ma' ta' kienet. Għan istedinkom da' pol maskra u d-duq u għafti. Thank you. U għajdunna ekk, it-toma. Eh, nistaw għu għahna. Mela, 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 d-duq u għahna. Incredibli ti għaj naħseb. Ti għaj li ti għafu jed. Tajjeb, ta'. Għaw, vera tajjeb. Apparti ċajt, vera tajjeb, prost. Zera tajjeb. Tuna ekk, spiegazzjoni ta' toma, let it-tomu. Mela. Il-whisky li dejani s-salt u il-smoke. Il-smoke. Jinxtam. Zom. U l-smoked il-dahek. Tomua. It makes you. It's a very nice sweet taste with a bil whisky under. So pleasant drink. And it makes you feel warm. Proset ħafna. Sinja li marru tajjeb. Għax kiku garrewna, eh, James? Le, naħseb tajjeb ħajna. Fil-fatt. Eccellenti. Aħna ħanatu sa break, ovvjament, il-mistednin tagħna. Ħamorru għal ftit moda biex naraw intom x'tistgħu tilbsu. Grazzi għal Sharon, però qed jonqosom ħafna. Modriq Power Mek għax tispettaklu jkompli. Grazzi, James. Lum il-mistednin tagħna speċjali mhumaħad ħlif it-tuż
te tek us, eh? Prego, u ġejna te iktriż. Kif intom għafet bingġija u ek? Nifem. Ħana raw, ħana raw. Għazin, missiri petturu. Ah, skur, nsermu luminaw. U għommi Petriċi. U għommi Petriċi. U għommi Petriċi. U għommi Petriċi. Ah, għadda. Il-lum għandkom stampa. Għal-kem tider faċli, mħiġ daqsek faċli. Raħsifli faċli. Tafu li għad biex inti komedija, fit bingġija, mħiġ shading. Yes. U diri, ovvijament, li dun uħol u dak il-shading. Għax ovvijament l-abjat jgħat emmek, għallura fimni. ħajkolkom il-ħin għad dispozizjoni ta' għu din nistedinkom biex teħdu il-palett fidejkom, għadkom zawx tipnicel. Eżat, titpinġu l-istampa bil-kuluri li għandkom. Ekku, għu għu attenti għax abjat ma għandkomx, per eżempju. Nennota. Nennota, Ilma, għax imkien? Ilma leħ, tittużaw bliem, dikija il-challenge ta' għu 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 Hello, kem tista. Roset, ħana raw il-ħin kamandkom li intom. Għadu ċans ġoħe biex fenġu dan il-Father Christmas, jew Christmas Father. Mela, ħana raw il-ħin. Grazzi għal għaf, għandkom zewċ minuti, fod għandkom ħin. 2 minutes. Zajet, 2 minutes. Yes. Lita, tnejn, wieħed u challenge titlaq minnaw. Għana. Incredibile! Ja lo bahel wale ti sotte provau e daru kol. Carlos ha titolo le skills out. E titolo le skills. Jan Oskom 30 sekonda und er doch auf 50 Minia Seba Sitta Hamsa Lita, snejn, wieħed, unitilqu l-pnicel. Ifimni jak taqdu l-istampi flimkien taqdu Father Christmas wieħed. Mux bil-ħat Amerika Paul Witch. Le, il-bat laħda. U bieġej l-estit il-kappa fil-jaħ. Le, l-arħar, dak iġi jiswed, da' sekk, jek bizzejt il-lu. Sekk. Pero proset, proset, ħafnax ikolli nammetti li daħlu fil-dettal, fudder mux u bdew pinġu bla doċ, fudder verament. U għem il-gradations, saf kif. Provaj. Proset, Carlos. Imma nistambu nara taħħa ġra kurjuż. Iva, l-kurjużità ħalli, kiva, ħalli. Eh? Ifsu, fadde Christmas russu. Ed bos ħafna bat. Imma russu, malti u mux. Għax taf li fissilġ, fissilġ ġiru xan, ġiru xan. Telat l-pressjoni, fadetismis. Minna unek għana sammuru għal-pawza għazira, ovvijament najdu grazzi dawk il-nis li blanju taħħom da' programmi sajkun possibli, nuġulura u għandhom il-mux ovvja li jen. Min sajkun il-persuna li ħajsaqsijom il-mistoqsijiet? Minna unu ftitiħor. Nilqawkom lura program tagħna ikompli hawnhekk, nisperantkom serata mill-aqwa. Aħna bħalma tafu
Ġa zejjinna, ħafna minnkom probablement għadhom qed iżejnu, però tagħmlux iktar, għax imbagħad jgħaddi malajr u ma tgawdux tiżjin. Aħna żejjinna diġà, ovvjament iridu ngħidu grazzi lil Rubens Dekor u lil Sajnet għall-armar tal-Milit li għandna għandna Christmas tree ġmiela, eh? Jack and the Beanstalk, eh? Is-siġra tagħna. Aħna sa ngħaddu għarok noħra waqt il-programm tagħna li intom issa ormaj drajtu, hija l-highlight tal-programm tagħna saret di b'isem ta' mhux ovvja li jien. Eh? Aħna jkonna qed ngħidu l virtual guest illi sa jkun qed saqsikom xi mistoqsijiet. Sewwa. U intom ovvjament taraw il dik il-mistoqsija totta li kom tgħidu isma' mhux ovvja li jien. Okay. Però mhux dejjem ikunu daqshekk faċli. All right. U il-guest tagħna mhux dejjem ikun mill-Halloween laqqas. Ejwa, ajwa. Dan il-guest li hu raġel biex ngħinkom. Okay. U neighbor tiegħi wkoll kien. Neighbor tiegħi. Kien neighbor tiegħek? Neighbor tiegħi. Tafu ħit nejli jintom, suppost. Ovvjament, mux mil-ħajja. Kien neighbor tiegħi wkoll? Le, laqas. Le? Le, xaħ lissa neighbors. Qabel, qabel. Dik il-label qabel. Eżatt, eżatt. U jintom xaħġa li ma jafux. Fej kontot. Eżatt, mux ħajdinna. Mela tlieta, nejn wieħed, sinjurin il-qawmana lil Mr. Mario Castagna. Ulu xovja li jien. Mux ovvja li jien. Da, mux mil-Halloween xej, ja? Kif aħna Mario kollu sew? Qabel dan, kellu bżonn jien neighbor tiegħek hemm bigej. Kif imni ħan nidħol jien fin-nofs, issa terx, issa terx. Qasam nofs Malta. Għax biex jiġu rehers il-manikata. Eżatt. Imma kemm għandna sabiħux, eh? Ej. Fejn tmur tagħmel rehearsals. Il-manikata. Kan ġi sabiħu bid-daqna, Mario. Ixraqlek. Tu bifer jiena qabel ma ġejta u mortin kemm muftitek, qed notlu vera. Isu George Clooney, mazza. Impressionant, impressionant. Isu George Clooney, mazza. Nien nissamu diri, ħankura tingaw deħtit il-Mario. Imma tant Mario l-lum ija temmek biex jarbelu jati battikata l-ħbib tagħna l-lum hawnhekk. Jiena saħħalli fidejk. Korok idejk. Lita, lejn, wieħed, tlaqna Mario. Mela, ħafna mill-mistoqsijiet li għandi, nafhom jiena, sewax nafkom sew. Għandix dubju. Imma, ftit minna mandi naqra dubji tiegħi. Għanibdaw bil-mod, tajje, bħalli ma naġġilkom speċjalment għal Carlos li jitbixkel ma l-ajra l-ura. Thank you, Mario. Għajt il-kulħat. Thank you. Efemni, MJM bil-ħdeg u aħjar ma jikkommentax u laqas. Bella, għajja nibdew, l-ewwel waħda. Għandi ħafna taħu fuq 120 questions. Bisser. Għax l-għanna, mux ġewa di xorta. Għanna sot ċibtijiet għaddej. Ġibinna l-koktejle. Eżatt. Għamlu jibar. Għamlu jibar virtuali l-koktejlu kol. Għamlu għawdu. L-koktejl, bro. Inti jemmi s-saqsi xoħlok. Eja, għala għara għammorru, għara ġi. Bim minkom u għal-iktar ottimist u pozittiv. Mux ovvja li jien. Carlos. Carlos, for sure. Carlos. Jien bil-kontra. Dik zgur. Dik korrekt, kont nafa. Mela, oħra. Min iħobbi segwi l-aħbarijiet l-iktar? Mhux ovvja li jien. L-aħbarijiet. Ejja, man kintabi. Jien il-gossip. Jien il-gossip. Imma jien bil-gossip l-iktar. Jien iktar. Imma l-immaġinajt l-aħbarijiet. Ejja, l-aħbarijiet. Interessak inti. Gossip. Jien naħsibtu li Abigail li segwi l-iktar aħbarijiet. Le gossip għal tek Abigail. Jien gossip inti. Ċort aħbarijiet, ma. Aħbarijiet tal-gossip. Mod differenza. Li tkun ta' fuq in-nies, ma. Eżatt, eżatt. Per eżempju, għal fej ħallejt id-daqna. Eżatt. Għax ma kellix filming u għed. Why not? Issa ċans. Dal-waqt ikoll nerġa' għal xera tingwiraj. Dal-waqt, eżatt, dal-waqt. Dal-waqt, eh. Dal-waqt. Iktar. Min hobbi jkoll l-iktar. Jinsa fiena, ta' mhux ovvja li jien. Kolla Carlos. It-tnejn sew li kelli għaw. Le, Carlos inkollu jek. Inkollu jek. Għami ma jidirx fikom. Et jibda, et jibda, missa. Carlos, et inkollu jek. Ma nasa vera kolla fuq Carlos daw ta'
Men hop je där läktar. Obviamente. Obviamente. Jag har stått och kört över det hela. Där jag hop je där. Hop ni där, you know. Och så kommer jag att jag ska se. Men hop läktar. Och så kommer jag att jag ska se. Men hop läktar el atra. El atra. Yeah, no. Lass dich rauf. Obviamente. Okay. Taħf inti suppose, eċ-ċifiri. Emmi bżonni dawan għal-bilan, ġeħ, xkollu Karlos, ġeħ, jisa. Għajdilkom storja fuq il-xorp, u għabi għajl. Leee! Għajdilna ma najr, ma najr. Da mux progra. Leee! Ożajna, ma leee, mux il-ġeħ. Ma ħadet aperittif. Ejja, ejja, fidej, kamelint. Ħadet aperittif, taħġi fjeri. Ftajta xtaqla ħawara. Taħġi fjeri xarba li anka tfal joħduwa, sewa ma jġri l-om kej. Tajjeb taħġor, tamma li joħduwa. Ma ejja nejdu, biex norikom kemmi nixejn. Mattinu jħet li ħadet, spiċċa t-tisfen fuq il-mejda tal-bar fejkonna. Kenna nġorru għamina fuq li dejn. Ullaj, s-eżagerazzjoni. U għana, għana, bitajna, speċi. Ja, juħadnu mill-ewel. Ja, mux jammet, nafx il-tiri. Irdu għadu attenti, insomma, irdu għadu attenti. Ma distax tixrob, ma tixrob, xabigħi. Iktar, Mario. Fadal ta' u ħafna, ħagġlu nara. Bela, min huwa a late night sleeper, min hop jor o tard. Mux ovvja li jien? Vera? Jiena flash ankun riqda. Jiena għabel s-sija s-sija u nofton għal-qoċ. Kolla fuq Karlo, sta' Mario. Kolla fuq Karlo. Nax ta' mel, ma veri, għax minn ma tanx nor. Ma ta' fuq s-sija. Realta, ta' komru zmien u rijet, ġentu tejt. Thank you, Mar, thank you. Min joħlom liktar fuq proġetti ambizjużi. Nek naħseb. Naħseb Karlo, xorta. Taħseb jien? Karlo, saċin vera realistika u vera ma noħlomx. U jimbu. Attenta fuq dak li ta' u jimbu tana biex. So, Karlo, still. Ara, il-loba għanda wara. Għanda wara il-loba, Mario. Prova għanna raw jirnex rek. Sib domanda fejn niġi mux ovjalin. U terba. Għanna raw, challenge għalik, Mario. Challenge għalik. Ejja, ma. Mux minu li zbaħja u liktar xismu attrajnti u għakka, dika faċli. Laħraġej, laħraġej, mistoqsija, Mario. Faqqa. Min jinkwieta u jippanikja liktar. Thank you, mux abbja li. Mitkajna bil-gran finale. Ħraġej, ħanajdlek erboħra, ħara. Ejja, oħra, t-malaj, malaj l-imma. Min huwa fissat fuq id-dieta u joqgħod attent ħafna xieqor. Jiena ta' dik. Xorta Karlos. Jiena. Mela, għax inti kien jippreferi jorqod blunderwear jew bil-paġama. Xiex? Min huwa jorqod blunderwear jew bil-paġama. Int. Inti ta' xtek kif torqod int. Jiena, t-shirt u xort. Ena t-shirt u xort. Normalment di ħarġet li nisa ħobbu jorqdu bil-piġama. U l-irġiel ħobbu jgħadu blander, u għer f-realta. Jena t-shirt. Imma insomma, Mario ħra ħanajdu lek grazzi ħafna. Love you. Lajn s-sile, kaw jien ħana mira. Da' sekk. Ħaj kisrek għallek. Lajn s-sile, kaw wek jien ħana mililek. Da' sekk ġanna l-istedina. ċem fil jibżom minni ta' għalek ma' għandu ġesmu. Għalliħu l-kedet li għandu jihum batmara. Jina narak mandumx, Mario. Ejfek, għallaj rid. Mela, grazzi ħafna tal-li kont mana, grazzi ħafna. Ovvjament aħna saħallu kom ftit tisa tistriħu ftit. Għana għaddu għarrok noħra waqt il-program. Ovvjament aħna sankomplu il-program tagħna, l-ispettaklu tagħna, l-ikbar spettaklu issib filgħaxija u hawnhekk se jkollna spettaklu ħelu ħafna. Assa nitħamġu ftit issa, sur Karlos, tajjeb. Ma hej. Ibni di, Karlos, basta għandu vantaġġ, x'di għandha x'taqsam għall-leħja biha. Imma insomma, u hawnhekk għandna dan il-pek. Grazzi għal-ġilet li intom tistgħu tirbħu min jirbaħ din il-logħba. Issa li għandkom tagħmlu li intom tixtu il-fom fuq which. Kemm il-fom? Suppost titimlew għall-inqas nofs il-bużieqa. Bodrib il-fom, titimlew nofs id-delku nofs il-bużieqa, mallintikom il-ħin jiena u mbagħad tridu tqaxxru
nejn insomma tneħħu il-bil-blade il-fom. Tajjepek, din hija l-aħħar loba għalikom illum. Nistaħħar naraw din l-aħħar loba sissa kollox. Ċerta taħdemek, kabi. Proset, pro. Le, neħħi ejja l-kappa. Neħħi l-kappa. Inti nsak ma parlaj ċej. Nsak għatkujita. Ok. Ma bataf, ġemgħi. Jek nsaħdmu ras, nispost taħdem din bieċ. Mela, tlieta! Zom. Wieħed. Tnejn, tlieta l-minuta titla' issa, tlaqna! Biżdejjed hekk? Tajjeb, tajjeb. Oh god! 50 sekonda! Issa Carlos, issa qed tibża. Le! Oh le! Xejn issa! Għalhekk bikejla, kemm hi tajba! Anna! Għaxi għatam ħaggħos nitfajba għanna. Jon għosim għas minn 15 sekonda. Ovvjament, jen bħadda għakni kollu l-inħas fom. Minja, seba, sitta, ħamsa, erba, tlieta, tnejn, wieħed. Għaxina ferħad gost nitfall fuq. Dawar ħajja raw kan ħallejt. Ħalla ħafna jina nħossi li kompla zidu fir-realtà. Għax b'għandek tintella. Mhux neħħi fir-realtà. Jiena minn hawnhekk nixtieq nirringrazzakom ħafna. Grazzi ħafna. Talli kontu magħna, apprezzajna l-ħin tagħkom, però naf il-telespettaturi żgur anke rawkom b'mod differenti llum. Thank you very much, grazzi. Ħadna gost anke aħna bikom, aħna minn hawnhekk nixtieq nirringrazzaw proprju lill-Ladies Cafe Regina tal-Belt Valletta, lill-Delicata Winemakers u l-Horizons, għar-rigal li sanatu l-mistednin tagħna. Aħna nixtiequlkom kull suċċess fi semintin ta' produzzjoni dak kollu li tagħmlu. Grazzi ħafna. Well done lilkom u bħadna fieċir. Ekku, aħna nagħtu ovvjament l-awgurju ta' għalek marġax nintaqaw għal-festi. U s-sena diħla hopefully tkun. Ek nisperaw, għalek. Għazna s-sebtik hija waħda minn riżoluzzjonijiet li kulħadd jispera li kollu. Uġ vera, sena tajba. Grazzi ħafna, Carlos, grazzi, Abigail, kif għamilt għal-nitkellmu. Grazzi ħafna.